Wara li ġie firmat ftehim bejn id-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem u l-FSWS se jibdew jingħataw numru ta' servizzi ta' appoġġ psikosoċjali lil persuni LGBTIQ+ u lil familji tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg qalet li b'dawn is-servizzi ġodda se titwaqqaf miżura oħra tal-Istrateġija Nazzjonali għall-Ugwaljanza għal persuni LGBTIQ+ għas-snin mill-2023 u l-2027. Hija saħħet li b'dawn is-servizzi se jiġi assigurat il-benesseri ta' individwi u l-familji tagħhom li jfittxu l-għajnuna biex fost l-oħrajn jelbu l-ansjetà u l-istress mentali u psikoloġiċi li jistgħu jkollhom minħabba ċerti preġudizzji u stigma li għadhom hemm fost xi wħud minkejja avvanzi kbar li saru f'Malta fil-qasam ta' drittijiet tal-persuni LGBTIQ+. Ser ikun hemm il-ħabb ġewwa Raħal Ġdid li jipprovdi servizzi ta' terapisti, ta' counselors illi jistgħu jgħinu lill-individwi iżda wkoll il-familji illi forsi għadhom ma ċċettawx l-identità tat-tfal tagħhom. U għalhekk gburija li l-Gvern li forma parti minnu dejjem ipoġġi drittijiet ċivili fuq iċ-ċart tal-aġenda u ser nkomplu nagħmlu dan fi żmien li ġej. Aaron Ġardina, maniġer fid-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem, tenna kif dan jingħaqad ma' numru ta' servizzi oħrajn. Malta għamlet ħafna żviluppi fejn titħol komunità LGBTIQ+, però ovvjament dejjem fadal xi jsir anke kif juri s-survey tal-fra tal-2024. Ovvjament l-iżviluppi li sar ħajkomplu jiġu sostenni b'dan il-servizz ġdid li qed jiġi l-lonċjat fih dan l-LGBTIQ Hub li ħajnaqat mas-servizz tal-Gender Wellbeing Clinic ukoll mas-servizz li qed jingħata minn Checkpoint Malta u ħajjagħti sostenn il-komunità LGBTIQ+ fejn tidħol is-saħħa psikosoċjali. Dan il-ftehim jimxi jitfit ma' dak imwiet fil-manifest elettorali Malta flimkien fejn jingħad li għandu jkun hemm ċentru għall komunità LGBTIQ+ bilha li jġib taħt saqaf wieħed numru ta' servizzi u faċilitajiet ipprovduti mill-Gvern u s-soċjetà ċivili lill-komunità LGBTIQ+ minn adolescenti sa' anzjani. Il-konferenza tal-aħbarijiet ġiet indirizzata wkoll mill-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti.